Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-artist Fabio Borg se jintroduċi kollezzjoni ġdida ta' pitturi f'esibizzjoni li ġibit titlu ta' Moodscapes. National Theatre Live se jippreżenta dram ġdid Dear England li jdur madwar l-Ingilterra u t-tim nazzjonali tagħha. Nucleus hija esibizzjoni ta' pitturi tal-akwarelli li ħarġu mill-immaġinazzjoni rikka ta' 6 artisti rinomati mill-Gżejjer Maltin. L-ispettaklu l-ġdid tal-kumpanija ta' Sfin Moveo se jagħti ġieħ li torrijiet madwar il-kosta tal-pajjiż, simbolu storiku tat-diviża tal-pajjiż fi żmien ta' inkwiet.